Nistqar li dan ir-rapport ma kienx faċli. Mhux biss minħabba segretezza tas-suġġett iżda wkoll minħabba l-protagonisti, it-tfal u l-minuri. Xurilu rajt u smajt stejjer fil-mezzi tax-xandir fejn ġie allegat li f'Malta tfal il-maġġor parti tagħhom barranin fl-etajiet teneri ta' 15, 13 jew saħansitra 12 sena qed jiġu mġiela mill-familjari tagħhom jiżżewġu irġiel ferm akbar minnhom, forma ta' żwieġ sfurzat. Twissija serja kienet saħansitra saret minn kittieb Malti Palestinjan, Walid Naban, meqjus vuċi ewlenija tal-letteratura kontemporanja. Fuq Facebook huwa kien stqar li tfajliet 14 u 15 sena qed jiżżewġu u qal li ma stax jemmen kif tifla partikolari diġà xtra 3 trabi, meta hi stess għadha tifla. Figuri tan-Nazzjonijiet Magħquda juru li kull sena 12 miljun tifla taħt l-età jiġu mġiela jersqu għażwieġ. Dan ifisser 28 tifla taħt l-età kull minuta. Din il-pjaga tas-soċjetà kemm il-darba kienet fiċ-ċentru ta' studji varji internazzjonali. Bir-riċerkatriċi Lara Sammut testendi din ir-riċerka f'Malta. Hekk kif poġġejt magħha biex nipprova nifhem aħjar dan il-fenomenu, hija tispjegali li mhux faċli wieħed jirriċerka dawn l-arranġamenti sforzati li jseħħu fis-sottoterran tas-soċjetà. Iż-żwieġ bikri fejn it-tfajla għandha 14 jew 15-il sena, pereżempju, all right? U il-partner tagħha jew ir-raġel prospettiv tagħha ikun normalment anka mir-riċerka illi sibt illi tiġi barra minn Malta ikun ikbar minna. Ikbar minna hemm forsi ma nafx xi dinamika li tkun komuni ngħidu ikbar minna mhux għax tagħmel xi differenza, però jkun hemm 20 sena 10 snin differenza. Bħala ammont eżatt ma nistax ngħidlek, imma li hu żgur illi il-familja ħabba raġunijiet jew pereżempju finanzjarji jew affarijiet oħrajn jaħsbu illi dik tkun l-aħjar soluzzjoni għal bintom, qed tifhem? Normalment ikunu jew pereżempju jafu jew ikun xi kuġin li jiġu minnhom. Iffukajt fuq il-komunità tal-MENA, jiġifieri Middle East and Northern Africa, all right? Li toqgħod hawn Malta, li qed bħalissa joqogħdu hawn Malta. Tajjeb illi ngħid ukoll illi tajjeb illi wieħed joħloq awareness għax aħna ngħidu għax l-Arab naqdu ħafna kulturi u tradizzjonijiet taħt umbrella waħda. Danka pereżempju jekk ngħidlek Malta tgħidlix il-Maltin, imma pereżempju jekk immur ta' Sliema u jekk immur il-Baħrija hemm ċertu differenza f'żona daqshekk limitata, ferja daqshekk limitata. Aħseb u wara meta jiena qed inqiegħed taħt umbrella waħda l daw il-pajjiżi kollha. Mir-riċerka tiegħek għandek amment minn fejn hija forsi l-aktar komuni li dawn iż-żwieġijiet iseħħu persuni ġejjin forsi minn pajjiż jew pajjiż ieħor, reġjun jew reġjun ieħor? Iktar milli pajjiż jew reġjun iktar nkun korretta jekk ngħidlek li nies li komunitajiet li jkunu ġejjin minn żoni rurali. Però dan għaliex huma sposti għal ċertu tip ta' ħajja. Qed niftehmu, dawn ikunu n-nies illi mdorrin b'ċertu użanzi tagħhom u mbagħad meta ġalla darba jiġu Malta iħossuhom illi ma jistgħux jidraw. Allura b'dawn it-tradizzjonijiet ejja nsejħulhom hekk b'dawn il-fenomeni bħal pereżempju żwieġ bikri iħossu li jekk ikomplu jagħmlu dan il-fenomenu jkomplu jżewġu lil uliedhom ta' età żgħira iħossu anke dak is-sense of belonging ma' pajjiżhom. Ġifieri hija strettament taħt il-lenti kulturali li jagħmluha u ovvjament għax jaqblu magħha u hekk. Interessanti wkoll illi ngħidlek illi anke ikun hemm ċertu ġenituri li ġejjin minn dawn iż-żoni li semmejna rurali illi ġala darba jaslu Malta jaraw perspettiva westernized tagħna u jgħidu wara dawn ma jżewġuhomx ara nistaqgħu opportunità ta' edukazzjoni u diversi opportunitajiet oħra fejn anke ta' karriera mhux bil-fors nistudja nista' naħdem u xorta navvanza bħala mara fis-soċjetà. Dawn jgħidu maħniex ħanżewġuhom imma mbagħad il-komunità ta' madwarhom jgħidu
bħalma ngħidu aħna l-Maltin jitkażaw jgħidu pereżempju X Y mhux ħajżewġu għat-tifla qishom ittradew biex inqiegħda daqsxejn ta' kelma daqsxejn forsi qawwija wkoll, qishom ittradew lil pajjiżhom, liż-żona u lit-tradizzjonijiet minn fejn huma kienu ġejjin. Nistgħu naslu għall-konklużjoni għaliex jiena staqsejt lil nies mill-komunità, all right? Huma l-maġġoranza tagħhom mhux illi jafu lil xi ħadd per se, imma illi semaw illi ġrat, all right? U normalment il-kelma fil-komunità tiġri. Biex nifhem aħjar ir-rabta bejn dan il-fenomenu u twemmin Musulman, iltqajt mal-President tal-Komunità Aħmadija Jamat f'Malta, l-Imam Lajk Ahmed Atif, għalkemm huwa jgħidli li personalment qatt ma sema b'każijiet f'Malta, jiċċara illi l-liġi tal-pajjiż dejjem tissupera kollox. Ħafna min nies qed jorbtu dawn iż-żwiġijiet mal-Iżlam. L-Iżlam fil-verità x'jgħid dwar dawn it-tip ta' żwiġijiet? L-Iżlam jemmen li iż-żwieġ huwa xi ħaġa sagru sant. Xi ħaġa dwina, rabta dwina bejn żewġ persuni adulti. Dan ifisser li żewġ adulti flimkien jażlu biex jgħixu flimkien fi żwieġ fil-ħajja tal-familja tagħhom. L-Iżlam ma jagħtix il-leta eżatt li meta xi ħadd għandu biex jiżewweġ. L-Iżlam jgħid gwidi ċari li meta it-tfajliet jew anke subin meta jsiru adulti huma jistgħu jiżewġu. Dan jaffettwa minħabba iċ-ċirkustanzi ta' madwaru. Pereżempju, is-saħħa tal-persuna, l-għarfien kemm il-persun sar matur, il-pubertà, dawn l-affarijiet, dawn il-ċirkustanzi qed jagħtuna biex nafu li fejn u meta xi ħadd għandu biex iżewweġ. Ġifieri għalhekk m'għandix nifhem sew, jekk tfajla ta' 14-15 mill-eżami li jsir mill-familji jiġi deċiż li hija matura jew inkella li fiżikament hija bħalli kieku tfajla 20 sena tista' tersaq żwieġ? Jekk hija adulta ta' 15-il sena, ta' 16-il sena, ta' 17-il sena, iva, tista' imma il-kunsens tat-tfajla huwa importanti. L-Iżlam ma jemminx fi żwieġ sfurzati. Il-ġenituri m'għandhomx dritt biex jagħmlu sfurzar fuq il-tfal tagħhom jew tfajliet tagħhom biex iżewġu lil xi ħadd. Imma jekk it-tifla hija matura biżejjed u tifhem x'inhu r-responsabilità ta' żwieġ u tagħti l-kunsess tagħha fil-età ta' 14, 15, 16 sena tista' iżewweġ imma bil-kunsess tagħha. Jien irid hawn nenfasizza wkoll li jekk il-liġi tal-pajjiż jiddeċidi b'mod ieħor, allura għal kull persuna ta' kwalunkwe reliġjon, ta' kwalunkwe kultura jew tradizzjoni li persuna għandha huwa importanti li jobdu il-liġi tal-pajjiż. Inti personalment smajt f'każijiet ta' dan it-tip li lin mill-gazzetti f'komunitajiet oħrajn f'Malta? Le jien ma smejt qatt li jekk jeżistu xi każijiet, le. Imma fil-kulturi f'pajjiżi differenti, iva, hemm jeżistu. Bħala mexxej ta' komunità Musulmana f'Malta, tinkwetak iżda li tisiru dawn iż-żwiġijiet? Jien naf li għandna biex nifhmu xi drabi ħafna nies dan mhuwiex ma jsirux minħabba ir-reliġjon, imma kultura. Xi drabi jien mill-Pakistan fejn noqogħdu aħna f'dik il-parti anke il-Hindu, anke il-nies li jħadnu reliġjoni stranija iżewġu il-tfajliet tagħhom fil-età żgħira. Madankollu attivisti bħal Lara Dimitrijevic ilhom snin jitkellmu fuq dan kollu. Fil-kapitali hija spjegatli kif qed jirċievu rapporti minn edukaturi li f'Salt jinnutaw li tfal mill-klassi osfru wara xi ġita. Jinformawni li fil-li kollhom tfajla ġod klassi ta' 12 sena, 13 sena u fil-iftaqa waħda di tfajla tisparixxi.
hemm minnhom li jiġu lura u hemm minnhom li addirittura jgħidu isma' xina ħaduni lura fit-tali pajjiż u iżewweġ il-kuġin għas-saħħa tal-argument. Ġifieri hija xi ħaġa li ilha tiġri. X'inhi l-argumentazzjoni tissir minn ċertu bnadi għal tibdil fil-liġi li ħares iż-żwieġ f'Malta? Mela, aħna żwieġ biex jiġi rikonoxxut Malta jrid ikun żwieġ li jsir jew b'mod ċivili, jiġifieri jew inkella jkun star żwieġ f'pajjiż ieħor, però again li huwa rikonoxxut bil-liġi tagħhom, però hemm żwieġijiet oħra li jsiru, pereżempju għandek iż-żwieġ li jsir għal termi tax-xarija, tal-liġi tax-xarija, jew f'ċertu pajjiżi oħra fejn koppja tagħżel li ħadd iżżewweġ skont it-tradizzjoni tagħhom li mhuwiex neċessarjament żwieġ ċivili fil-pajjiż tagħhom imma wkoll huwa rikonoxxut. U hawnhekk tqumlek din li xu. Għaliex dawn il-persuni fl-aħħar mill-aħħar qegħdin jaraw ruhom bħala miżewġin. Però aħna maħniex qegħdin nirrikonoxxu il-mod ta' huma kif huma żewġu. Allura li xu tqum hawnhekk, jekk għandi jiena minuri li tieħdet barra mill-pajjiż u ġiet jiena ngħid sfurzata fi żwieġ. Però għal termi tal-liġi ta' dak il-pajjiż, tifla tista' tiżżewweġ għax għandha għas-saħħa tal-argument 12-13 sena, però żewġet ukoll bir-rit Musulman. Meta tiġi lura Malta, hi mhix qed tiġi rikonoxxuta li hi miż-żewġa għalkemm għadha minuri, jiena xorta ngħid illi dak huwa il-forced marriage, dak huwa il-child marriage, u hawnhekk fejn naħseb illi għandna bżonn nagħmlu dan it-tibdil. Mela ġala darba l-awtoritajiet għandu jkun hemm iktar protokoll u iktar sistema strutturata biex kif appena edukaturi jew xi ħadd fil-komunità jew hu min hu, isir jaf li hemm din l-intenzjoni li persuna minuri se tittieħed barra biex tiġi miż-żewġa, anke jekk hux mhux biex li aħna nirrikonoxxu, li hemmhekk jiġu informati il-pulizija u l-pulizija tibda bl-investigazzjoni tagħha. Jiġifieri attwalment jekk persuna ħajkollha l-ħsieb li t-tifla tiegħu pereżempju joħodha barra minn ġtutna sabiex isir żwieġ sfurzat huwa reat. Jiena nikkondendi li dak huwa reat, hemm min ġieli qajjemlek l-argument imma iż-żwieġ kif se jsir nirrikonoxxuh aħna, però jien ngħidu hawnhekk qed nitkellmu fuq minuri. Issa hi kif inhi, forsi eventwalment xorta ħajjiġu miż-żewġa bil-rit ċivilment fil-pajjiż tagħhom, x'inhi l-intenzjoni hemmi. Għandna minuri diġà qatt ma jista' jkollok il-kunsens għax hija minuri, anke aħna ngħidu li l-kunsens jista' jingħata biss tal-età ta' 18 sena meta l-persuna tkun adulta, jew bl-età ta' 16 sena jekk il-persuna jingħataw il-kunsens mill-ġenituri, imma persuna ta' 12-13 sena u ġieli jkunu iżgħar qatt ma jista' jkun li ħajkun hemm konsens u aħna għandna l-obbligu versu dawn il-minuri biex nipproteġuhom minkejja li forsi anki kulturalment hija xi ħaġa aċċettata. Ir-riċerka tagħna waslitna biex niltaqgħu ma' persuna illi ftit ta' snilu irrolokat f'Malta u li aċċettat b'mod anonimu tispjega x'jiġri f'dawn ir-riti illegali. Ħanqidlek isir jekk għandi 50 sena trabbejt għal li nżawweġ bnieti jew ħuti bil-fors. Ħaniġi law għadha leġa moħħi di xi ħaġa. Jiġifieri jien jekk naraħ xi tfajla għati illa missira bil-fors ħat iżżawweġ il dak li jkun ħanqamminha l-ewwel. Jew tiġi xi waħda tqidli ħanqamminha, ovvja. Anke ta' minnu 50 sena ħada ta' 16 sena biex ma nigidbux. Forsi jien għasam ħanqidu hekk. Mhux ħantkellmu jien għandi l-flus li jien barsuna biżtu mill-50-55 sena. Mietet li l-mara, spiċċajt waħdi bl-atfal, jieħdu ħsiebi, sal-aħħar jiżżawġu. Jiżżawġu kif ħanidlek? Jien għalajjien ignoranta ta' ġenituri. Forsi għadha 16 ma għandix għażla ma tafx mill-għażla. Imma dik tal-ġenituri tkun. Għax minnu daħal ġenazza beda tqisu jinfetaħ moħħu bil-mod jitgħallem. Mela jien ma għandix għalfejn niżżawweġ wieħed ikbar minni 30 sena 20 sena. Għall-imam Bader Zina daw l-arranġamenti ma jirriflettux il-komunità Musulmana f'Malta, iżda persentaġġ verament żgħir. Dak li titkellem fuq qed isir Malta u hemm komunità partikolari hawn Malta, komunità żgħira ħafna fil-komunità Musulmana,
ġejjin dawk it-tradizzjonijiet u dawk il-kulturi, ħafna minnhom ma jafux lill-liġi x'tajtu ma tajtx illum il-ġurnata talmu għax kellhom ċertu esperjenzi u ċertu każijiet. Bħala Musulman, taqbel ma dan l-arranġamenti? Ix-xerja law tgħidlek li daw huma affarijiet permissible. Trid tara ċ-ċirkustanzi u l-affarijiet kif huma fil-istat fejn toqgħod. Issa, il-moment kif għatlek, il-raġun Musulman tikmandak li tiffollowja l-liġijiet tal-istat. Il-moment li inti tkun parti minn din is-soċjetà trid timxi mal-liġi, allura l-Iżlam jikmanda li niffollowja l-liġi. Liġi tgħid le, mela jien ħanajd le. Ma tfissirx li għatni xħad jew għatni ma nċattax jew ma ngħidx ma naqbilx ma ħanajdulhom il-liċenzji jew il-permessi li qegħdin fl-Iżlam fuq l-affarijiet, iżda l-liġi tibqa' hi sovrana għal raġuni l-konsegwenzi ħafna drabi jkunu koroħ. Waħda minnhom li huma kull min jikkonsma il-relazzjoni kompluta ta' żwieġ ma' minor hemm il-ħabs. Mela immaġina bniedem konsma żwieġ għax ma kienx jaf, illum il-ġurnata għandu tifel jew tifla qed jispiċċa l-qrati, jispiċċa l-ħabs, mela l-familja l-breadwinner tagħha l raġel għall-argument jekk il-mara speċjalment ma taħdemx, ħadd jispiċċa l-ħabs. U l-familja m'għandix min imantnija, mela might as well precaution better than cure. Mela minn bidu nilqgħu dik il-ħaġa u hemmhekk aħna kien ir-rol tagħna dejjem fil-komunità nippruvaw through different ħanedu mezzi differenti li nuedukaw in-nies, nispjegawlhom, ngħidulhom, nfehmuhom. Għaw min jiċċatta u jifhem u din il-maġġoranza nista' niggarantilek jien mill-esperjenza tiegħi fil-komunità. Min-naħa l-oħra, il-nies li huma ma jiċċattawx jibqa' jagħmlu ta' rashom hekk huma minorità żgħira ħafna u fl-istess ħin huma nies trid tidukahom, trid tinformahom għax ħafna minnhom ma kinux jafu. Daw l-affarijiet naħseb hemm bżonn li jiġu indirizzati b'mod responsabbli minn kulħadd, ġifieri kemm min-nies li huma tal-awtoritajiet biex ikunu jafu ċ-ċirkustanzi u fl-istess ħin min-nies tal-komunità li jkunu parti minn ħanejdu hekk li qed jgħinu għax ħafna minnha huma volontira fis-soċjetà f'dan l-affarijiet. Kif jista' jwasslu l-messaġġ? Irridu jkollhom l-istrumenti dejjem. Dan il-kunċett huwa ta' sfida kbira l-Fondazzjoni għas-Servizz tal-Ħarsin Soċjali. Fil-fatt id-direttur fid-Direttorat tal-Ħarsin tat-Tfal, Steve Libreri, spjega li każ riċenti fejn l-arusa imbiet għal madwar 5,000 euro. Nisibna mill-assessments li ġieli għamilna hija illi kulturalment jeżistu familji illi qegħdin iwedu l-tfal tagħhom ma' żwieġ. Li alla volja żwieġ ma seħħx, iż-żwieġ veru propju ma seħħx, però kollok tfajla 14-15 sena illi jkun saret tranzizzjoni uffiċjali bejn il-familjari u tkun saret dik li ngħidula l-promise of wedding. Jiffirmaw karta ġifieri? Jiffirmaw karta f'ċertu sitwazzjonijiet ikun hemm saħansitra ħlas ta' flus u kollox ikun uffiċjali. Ikun dal-ħlas. Ara l-aħħar każ li naf li studjajna din kienet 5,000 pressoppoco euros fejn il-familja tal-raġel ħalset lill-familja tal-tfajla li kienet ser tiżżewweġ. It-tfajla li kienet ser tiżżewweġ. Ovvjament ma kienx ta' età li tista' tiżżewweġ, però prattikament il-weda saret illi meta t-tfajla tkun tista' tiżżewweġ ħadd tiżżewweġ lil dal-persuna. Hawn ħafna nies illi huma mdorrijin, huma immersiv dil-kultura illi jiżżewġu b'arranġament familjari. U ma tkunx l-ewwel darba fejn nagħmlu assessments u nsibu illi żgħażagħ ikunu konxi ħafna bil-weda li saret mill-familjari tagħhom u bħal xejn ma ngħidlekx li jaċċettaw jkunu okej. Allura aħna bħala stat mbagħad fejn ħanaqtaw il-lajn ta' x'inhu abbuż jew le. Allura aħna isu l-iktar ħaġa ovvja li tiġina awtomatika hija li nippruvaw neżaminaw il-mod kif qegħdin jgħixu l-ħajja tagħhom illum dawn it-tfal. Tajjeb. U allura meta inti għandek pereżempju sitwazzjoni fejn għandek tfajla 14-15 sena u qiegħda mweda għal dan ir-raġel li għandu 25-26 sena, tajjeb, mhumiex uffiċjalment miżżewġin, allura teknikament ma tantx għandek fejn iddur fuqha, però qed ikun hemm l-att sesswali. Allura aħna mbagħad nkunu nkunu nistgħu nużaw charges differenti tajjeb li għandhom x'jaqsmu ma' reati l-kriminali biex inkunu nistgħu nipproteġu lil dawn il-minors. Madankollu quddiem il-qrati huwa jispjegali li huwa ferm diffiċli biex tipprova dan kollu. Teknikament biex dan ir-reat isir irid ikun hemm żwieġ
uffiċjali, formali, illi jkun insinwat. Allora, teknikament fil-verità huwa diffiċli ħafna biex inti taqbad lil xi ħadd fuq reat kriminali minħabba din l-issue. Illi inti pratikament jekk inti l-insinwa ma reġistratlek xi żwieġ, mela allura inti teknikament m'intix uffiċjalment miżewweġ. Tgħid li mhux frekwenti, però mhux frekwenti taħseb inti għaliex ma jsirux daqstant jew għaliex inkella is-segretezza tal-komunità u il-fatt li dan huwa propju att illegali tnaffar milli ovvjament ċertu nies jirrapportaw. Jiena naħseb jiena bħala professjonist tajjeb nistrieħ ħafna fuq ir-riċerka u mhux biss fuq l-esperjenza. Biss jekk nieħdu x-xena lokali hawn Malta, qabel ma daħlet il-liġi il-Chapter 602 tal-liġijiet ta' Malta, u qabel ma daħlet il-klawżola fejn il-professjonisti kellhom bil-forsi jirrapportaw, il-Child Protection kien jirċievi nofs ir-rapporti li qed jirċievi llum. Allura dik tindikalek illi fil-pajjiż għandna dik id-diffikultà li ngħidula under-reporting. Triq il-qudiem. Hemm bżonn forsi aktar għarfien, hemm bżonn forsi aktar liġijiet li jkunu aktar ħorox, hemm bżonn aktar kampanja edukattiva, x'inhi triq il-qudiem f'dan rigward? Jien żgur għax-xenografija tiegħi żgur illi triq il-qudiem hija li nkomplu nistudjaw aktar fuq l-elementi multikulturali li jeżistu fil-pajjiż tagħna. Aħna hawnhekk maħniex qegħdin nitkellmu sempliċement taf kif bejn Malti Awġi, Malti u Ingliż, jeżistaw varjetà u diversità qawwija fil-pajjiż u huwa importanti ħafna illi d-direttorat ikun konxu aware ta' dawn id-differenzi. Illa li aħna rridu illi nkunu sensittivi għal kulturi wkoll. Jiġifieri aħna il-way forward tagħna hija li ħanibqgħu nipperfezzjonaw dan ir-radar li qiegħed jeżisti hemmhekk biex jippikkja il-kuntesti u ċirkostanzi abbużivi ta' tfal ħalli nkunu kapaċi ikollna radar tajjeb, kalibrat tajjeb, illi fejn hemm abbuż u fejn hemm empatija jaqbada u fejn hemm affarijiet illi huma diverġenzi kulturali ikun jista' jagħmel id-distinzjoni. Li aħna maħniex qegħdin hawnhekk biex nippersegwitaw lil ħadd. Anzi, aħna għandna spiritu soċjali, aħna għandna spiritu fejn naċċettaw lil kulħadd, nixtiequ nkunu ta' strument tal-għajnuna għal kulħadd, però fil-prinċipju u anke fl-azzjoni aħna qegħdin hemmhekk għat-tfal. Television Malta jirringrazzja lil Mediterranean Insurance Brokers,